Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Patri Colin Sammut, il-Provinċjal tal-Franġiskani Konventwali f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis ejjew inroddu ħajr lil mulej illi għal darb'oħra oġbu juslifna jum ieħor fil-ħajja tagħna. F'jum illi fih għandna okkażjoni oħra biex nifmu u narfu kemm hu tassew iħobbna. U ħajatina kelma mill-isbaħ iħeġġiġna biex nisru. Kelma li forsi kultant tbeżżana, imma m'għandix tkun il-biża' li tmexxina, imma l-fatt li żmien huwa qasir u m'għandniex ħin x'naħlu f'din il-ħajja. Għalhekk nitolbu lil Alla l-imbierek biex jagħtina l-grazzja ħalli dan il-ħin li huwa tagħna nużawh bl-aħjar mod illi nistgħu. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna sabiex nitħejjew tajjeb u niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfirna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, aħna għamilna l-qalb minħabba fikom u l-fidi tagħkom, fin-niket u d-batijiet tagħna. Issa ngħixu għax intom sħaħ fil-mulej. Kif nistgħu niżżuħar lil Alla għal dan il-ferħ kollu li għandna minħabba fikom quddiem Alla tagħna? Lejlu nar nitlob fuq li nitlob biex nara lil wiċċkom u ntemm kull ma jonqos fil-fidi tagħkom. Mhux li kienu Alla nnifsu missierna u Sidna Ġesu Kristu iwittulna t-triq għal għandkom. Jalla l-mulej jkattrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd. L-istess bħalma aħna nħobbu lilkom. Ħalli jqawwilkom qalbkom u jkollkom qdusija bla għajb quddiem Alla, missierna, għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Il-kelma tal-mulej.
nroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali, imliena mulej bit-tjieba tiegħek. Imliena mulej bit-tjieba tiegħek. Inti traġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom, irġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Flimkien imliena mulej bit-tjieba tiegħek. Għalhekk għallimna noddu jimħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum, ħen għal-qaddejja tiegħek. Flimkien imliena mulej bit-tjieba tiegħek. Imliena kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħadkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna, wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna. Wetta iva xogħol idejna. Flimkien imliena mulej bit-tjieba tiegħek. Isru u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Isru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi sitkom. Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li ma sara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għaliex qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Intom min tajdu li hu l-qaddej fidilu waqli, min hu dak is-sit li s-sit iqiegħdu fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħin. Ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu kollu fidejh. Iżda, jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu, sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi. Sid dak il-qaddej jasal f'jum li hu ma jkunx jistennieh, f'sija li fija jieħdu Alla-rrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih li ħaqhom in-nies ta' wiġġ ieħor. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kelma tal-lum pjuttost qawwija u ġvera eżistej għaliex kważi Ġesu qed jgħidilna jew hekk u m'hemm xi triq tan-nofs. U naħseb f'dak li qed jitlobna Ġesu bħal ħafna mid-drabi oħra qatt ma jitlob minna t-triq tan-nofs imma dejjem deċiżjoni sħiħa. Għaliex? Għaliex Ġesu ma jemminx fil-kompromess. U għalhekk għandna nisru, għaliex kultant ninqabdu f'dan il-kompromess u nitilfu kollox. Aħna l-insara illi nemmnu f'Ġesu Kristu għandna nisru mhux għaliex nibżgħu imma għaliex nifhmu illi l-ħajja tagħna hija tant qasira u forsi baqgħanna ħafna u ħafna affarijiet x'nagħmlu, x'nirranġaw. Forsi baqgħanna ħafna affarijiet fil-qalb tagħna illi rridu naħfru, nies illi rridu nirrikonċiljaw magħhom, sitwazzjonijiet illi njorajnihom għal ħafna snin. Għalhekk għandna nisru biex meta jasal dak il-mument fil-ħajja tagħna illi ngħaddu minn din id-dinja għall-oħra inkunu dejjem lesti. U dan m'għandux iqan għalfina l-biża', anzi pjuttost il-preparazzjoni
Għandna nħossuna illi Ġesu llum qed jimbuttana biex inkunu dejjem iktar preparati għal dak il-jum illi se niltaqgħu miegħu. Għaliex aħna illi nemmnu fi Kristu nafu illi mal-mewt ma jintemx kollox, imma mal-mewt se niltaqgħu miegħu. U naħseb għalhekk għandna nieħdu din il-kelma bħala grazzja u barka dalgħodu għaliex Ġesu qed ikompli jsuqna, jimbuttana ftit iktar ħalli nkunu tikka żgħira aħjar. Jalla nkunu bħal dawn il-qaddejja tajbin u fidili illi l-mulej isibna jaqdu dmirna. Għaliex tassew ngħidilkom illi jiltaqgħu miegħu u jafdalu ġidu kollu fidejh. Din hija l-problema tagħna li xi kultant naħsbu illi l-fidi tagħna trid beżżana imma bil-maqlub trid dejjem iktar timlina kuraġġ. Trid illi l-qalb tagħna tkun dejjem iktar mimlija bl-imħabba. Ħalli nħarsu lejn dan il-jum bħala dak il-jum illi ħankunu mimlijin balla l-imbirek. F'dal-Vanġelu naraw ukoll u għandna nifhmu illi għal l-imbirek juri ħafna ħnina magħna u jader ħafna in-nuqqasijiet u d-djufijiet tagħna. Imma ħaġa waħda qisu ma jadirx u ma jridx il-wiġġ bieħor. Noqogħdu ħafna attenti minn dan għaliex ma jagħmel ġieġ lil ħadd u ma rajtx li ma jkollux ħnina minna imma ħad tkun diffiċli ħafna. Għalhekk la darba għadna fil-ħajja u għandna żmien ejjew nużawh tajjeb biex dak l-inkwiet li forsi dejjem inġorru fil-qalb tagħna nibdew bil-ftit ftit nirranġawh. Naħfru il-min tassew għamlilna id-deni. Nitolbu maħfra jekk weġġajna lil xi ħadd taħna. Ħalli żmien li fadlilna fuq din l-art nużawh biex inkunu dejjem preparati ħalli niltaqgħu miegħu meta jsejħilna. Il-mulej iħeġġiġna nisru u nitolbu biex meta jasal l-arus isibna lesti u aħna nidħlu miegħu għall-festa tat-tieġ ta' dejjem. Aħna u nistennew jiġi nitolbuh u ngħidulu ejja mulej u ibqa' magħna. Ejja mulej u ibqa' magħna. Alla għażel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja biex iħawwat lill-qawwija. Għamel mulej li l-Knisja taraf fis-salib il-vera qawwa ta' Alla. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Fuq din l-art Ġesu lanqas biss kellu fejn immit rasu. Mulej għallem lill-bnedmin jagħmlu użu tajjeb mill-ġid ta' din id-dinja filwaqt li jżommu dejjem quddiem għajnejhom il-ġid li jibqa' dejjem. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Mulej li qiegħed tistennina wara l-mewt. Qawwi lil dawk li qegħdin imutu u farraġhom bit-tama tal-laqa tagħhom miegħek. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Kristu qalilna nkunu attenti għas-sinjali tal-miġja tiegħu. Ejn mulej lil din il-komunità nisranija tkun bħal qaddej fidil u għaqli tal-Vanġelu. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Fiskit ta' qalbna nagħmlu it-talbit tagħna. U Alla, Missier, ibnek mar qabilna jħejjilna post għal dejjem miegħek fis-sema. Għatina li ngħixu tajjeb fuq din l-art biex inħejju ruħna ħalli meta jasal il-waqt niġu noqogħdu għal dejjem miegħek fil-ġenna fejn inti tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem, ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija id-doni tal-għaqda u s-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għaliex hekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis, tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħaq il-ħobs, rat il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaq il-kalċi, reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għaliex dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
miġburin flimkien madwar l-artal tal-mulej, msejħin biex nisru ħall nħejju ruħna għall-laqgħa tagħna miegħu. Ejjew nitolbu bl-istess kliem illi hu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu s-sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
u nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox u jħariskom. Il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Patri Colin Sammut, infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistaħ u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-inqattu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fis-sem tal-Missieru tal-Liben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom l-aktar bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib, iżżaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum għafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina li ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla etlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħa għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek jingħajtu għaliex aħna t-turrufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan l-witt ta' dmoħħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina b'daħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Letanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Tal-Knisja. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Biddu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem biex bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. O mqaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll
u mexxina fit-triq tal-ħajja, ħaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazzi Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitqol buk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li ħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.